Stefan. Doktor Grech, mela, sejkun ħafna nies li għaddu ħin mal-familja mistax il-ġurnata ġewwa. Ma taħsibx li nistgħu neħdu opportunità minna di. Ija, nara pożittiva. Naqbel 100%. Kull ċirkostanza tal-ħajja. Kull ċirkostanza tal-ħajja ixini dejjem għandna nipprova nsibu xi ftit pożittiv fija. U f'din iċ-ċirkostanza fejn bisforz qed inkollu ħafna iktar ma' xulxin, naħseb għandna nużawha biex insiru nafu iktar xulxin għattew aktar ħin ma' xulxin. U hija ħaġa li għandna nutilizzawha ħafna. Ekku ekku. U hemm ħafna nies li mhumiex qed jistennew il-gvern jew hekk li jgħidilhom dak kulħadd qed jaqbel li jagħlaq. Imma ħafna nies qed jaqblu jagħmluha jgħinna ġampula pereżempju, qabel twala m'hemmx partiż iktar dak. Plus li jgħal ħafna familji naf bihom jenax anki ċemplu li hekk li ddeċidew il-familji li jgħal issa ma joħorġux, ġem ħafna qed jagħmlu. Ma jmorru x-xogħol jiġifieri. Aħ, jieħdu l-lejf. L-aħħar kummenti tagħkom. Mela jien malajr qegħdin ngħixu f'dinja li aktar mingħand snin aktar qed issir egoista, aktar kulħadd qed jaqdev għar-rasu. Meta jiġu affarijiet bħal daw irridu nindunaw li aħna fl-aħħar mill-aħħar katina irridu nuru solidarità ma' xulxin nerġgħu niskopru li kulħadd jiddependi minn xulxin u nifqu nkunu egoisti. Qed naraw spike ta' nies li qed iżdied l-egoiżmu, nies li jgħajru, nies li. Però qed naraw ukoll nies li qed jgħidu isma' qed jiktbu jekk hawn xi ħadd li għandu bżonn xi xirja nagħmel. Ġifieri qed naraw ukoll is-sabiħ tas-soċjetà tagħna ejja nafsu aktar fuq hekk. Eżatt hekk qed ngħid hemm żewġ estremi l-egoiżmu u l-imħabba u laqatna ħafna kumment ta' ħabiba tiegħi Italjana li meta l-gvern għalaq in-North Italy ħarbu ħafna nies li jsawtu qalet nispera li meta naħsbu fl-immigranti next time niftakru kemm ħrabna nibżaw u għadna qatt ma smajna ħossa bomba. Ġifieri din ħaġa għandha tgħallimna li aħna nisma' we are one race, laqas one race anke l-annima inħobbu nirrispettaw il kull ħaġa qiegħda fid-dinja u mhux naħsbu bisfina u nkunu egoisti għax fl-aħħar mill-aħħar jekk tgħix ħajtek ta' egoist mhix rikka u sabiħa daqskemm meta tgħix ħajtek tempatizza ma' nista' madwarek. Flimkien nelbuha, separati mhux nelbuha. Jien nixtieq li min jista, għax hemm nies li ma jistgħux ovvjament, inżommu noqogħdu d-dar. Lockdown. Jien nixtieq lockdown. Min jista, għax ovvjament kif għal Dr. Barbara u nurses u dawk li dana żgur ma jistgħux jagħmluha. Imma jien nemmen li jekk innoqgħod id-dar inkun qed ngħin il-Dr. Barbara u nurses u t-tim kollu tal-da. U proset ħafna ta' xogħol li qed tagħmlu vera. Grazzi ħafna. Fisem it-teams kollha tal-isptar, nista' ngħidlek illi l-ħaddiema tal-isptar kollha uniti kollha fiha dil-biċċa xogħol. Jissemmew ħafna t-tobba n-nirs imma l-isptar hemm ħafna kategoriji differenti. Is-sens taqdem bħalissa. U n-nies ukoll li mhumiex Maltin. Li mnaqlaq qegħdin hemm ukoll parti mill-isptar. Kulħadd qed jagħmel. Minarhom jagħlaq fil-fatt. Ħafna sforz. Għandu telefonata, hello? Hello, laħad telefona. Jina xtaqt nkun hemmhekk ma għandi l-intuni li għandu problemi tal-qalb u qed jagħmel self quarantine saħ 15, allura ħassejt li jiena jkun intervin fer li jiena niġi hemmhekk u nkun iċċanzja li nġib xi ħaġa u ġew. Però jiena eżmat li nirringrazzja ħafna u qed jagħmlu ħafna l-awtoritajiet, nemmen il-poplu Malti mhux qed joħodha daqshekk bis-serjetà. Jiena għandi tifla tiegħi li toqgħod l-Italja li hemmhekk 20 sena. Il-papa ta' ħabiba tagħha miet waħdu da ġol l-isptar, imma waħdu, għax il-mara kienet qiegħda kwarantina bil-pulizija wara l-bib. U t-tifla fid-dar l-oħra tagħha laqas jistgħu jsabru l xuxin daw u laqas biss funeral. Issa jien għandi żewġ mistoqsijiet. Aħna tgħu qed jagħmel self quarantine da għal 15 imħabba l-problema ta' qalbu. Daw wara l-15 se jgħaddu li qed jagħmel self quarantine. Xa jiġri, iżi tibqa' dej bil-quarantine ta' kemm ta' didi kollha? U oħraj, inti bil-fors irid ikollok id-deni biex ikollok iħjiel li inti jista' jkun li għandek il-virus or whatever. Ok, malaj. Eħlem, il-15 il-ġurnata dejjem tista' tibqa' titwal, titwal skont iċ-ċirkostanzi kif ikunu. Jekk is-sintomi li ġeneralment ikollok bil-COVID diġà semmejnihom, sola xotta tista' tkun sola ripetittiva, jista' jkollok id-deni u ħafna drabi jkollok
għajja u ġih fil-muskoli, ħna fil-Malti ngħidu ġih fil-għadam u kultant rarament tagħti msarnek ukoll. Ġiri dawn huma sintomi tal-COVID-19. Però fil-mediċina m'hemmx regoli fissi li kulħadd se jkollu dawn. L-aħħar ħaġa x'importanti. Jien niddejjaq nir-rapporta dies u hekk, però f'dal-każ inħoss li jekk aħna nafu li hemm xi ħadd li suppost jgħid kwarantina. U mhuwiex kontra qalbi ngħidha, ma jien kieku nirrapportah. Għax huwa arma attira hemm barra. Kollum hemm numru ta' telefon ukoll fejn bniedem jista' jirrapportahom dawn. Hemm numru ta' telefon speċifiku fejn bniedem jista' jirrapporta xi ħadd li suppost qiegħed kwarantina. Okej, forsi nistgħu ntellaħ jekk nafu dan numru xi l-konklużjoni tiegħek ma lajk. Bażikament nappella biex inkunu maturi u nħobbu lilna nfusna u nħobbu lilna nfusna billi nieħdu l-miżuri li hemm bżonn nieħdu biex il-ġamar li semma Dr. Barbara ma jiġix vampa. Ningrazzjawkom ħafna. Aħna naturalment se nibqgħu nsegu wkoll il-Gvern kuljum qed joħroġ newsletter li bdija l-bieraħ u kompli għallum, somma s-sissa ħarġu waħda l-ħamiz u waħda l-lum li fija qed jitfa l-aġġornamenti kontinwi tal-miżuri li qed jittieħdu. L-aħħar aġġornamenti tista' tarhom fuq www.covid19.gov.mt. Aħna nibqgħu nsegu. Stay safe. Lelit tajjeb.